dal-għodu kelli sorpriza, jew nos sorpriza. Insomma, ġew fis-7 ta' filgħodu, il-tfal għadhom iqumu sejrin l-iskola, kienu kien ma' Michelle kuraġġużi ħafna tfal. Tajtom dal-file, talbuni il-mobile tiegħi, tajtulhom mhux problema. Illi nagħtihom l-affarijiet kollha illi talbuni. Talbuni anke il-mobile ta' tfal, issa dik rajta nara żejda ngħid il-verità. Tfal 14-il sena, good luck li jgħodu jibbrowsjaw fil-mobile tagħhom, qas ma noqgħod nara il-mobile tagħhom. Jekk jisibu li għandhom xi jarus forsi jgħidu li ma nafx jien, ma nitħad biex ma nikpix is-sitwazzjoni. Kwistjoni li ttieħdu l-mobile phones taż-żewġ uliedu ta' eta żgħira, xi ħaġa li bħala bniedem li jiena għamilt kont court expert jien innifsi f'numru ta' inkjesti tul is-snin xi ħaġa li diffiċilment nifhimha, però naturalment dik hija l-maġistrat inkwirenti li għandha s-seta' illi tagħmel dan u naturalment dik is-seta' wieħed irid juża dejjem fil-limiti tal-amministrazzjoni tal-ġustizzja. U xtaqt naċċenna dan il-punt aħna tajna fiduċja sħiħa lill-istituzzjonijiet, tajnihom riżorsi sħaħ sabiex ikunu jistgħu iwettqu l-inkarigu tagħhom, naturalment dak ir-riżorsi u dik il-fiduċja l-istituzzjonijiet tagħna jridu jeżerċitawha biss għar-retta amministrazzjoni tal-ġustizzja u għall-ibdani. Għajsib għand il-birthday, u 40 sena, nibdew paġna ġdida, mela nkun għamilt sentejn li provajt noqgħod għal-kwit kemm jista' jkun, forsi nibdew it-tielet sena nagħmlu iktar storbju, nitkellem naqra iktar.